taftitiem jaqa' minn fuq is-sodda. Imitatur. Come bello fa l'amore da Trieste. L-ewwel sindku tal-Belt Valletta. Ġurnalist. Iffissat fuq il-Festa ta' San Pawl. Wieħed mill-aqwa atturi ta' Malta. Għajt xi ħaġa, Tanja. Xi tridni ngħid? Eżempju, jekk iddispjaċik għax ma ġejtx il-parti dikinhar. Huwa jifhem, huwa jifhem, għax jifhem Malti, għax ilu Malta 21 years issa, huwa ma kienx Malta. Ma billi kun jew fenek. Allora aħjar ma semmeħ. Rasil ta' xibdu jgħidulu rasil fenek. Grazzi Karabot, mill-Ministero tal-Finanzi. Sigilulu, eccezjonali. Ciao! Grazie. Hector Bruno. F'dan ir-ritratt jidher Hector Bruno mal-kantanta Marbek Spiteri. Ejja seħu l-ewwel imħabba. Għan nara tal-ġuvnot li bes il-kostum bħali u tani dak id-naqra daqqa ta' għajn u jingħad speċ tagħi ta' minnu. U kif lestejna l-parti tagħna kif konna qegħdin backstage għalli inti li tkanta jingħad li meħe għalli jien dak li nirrexta u bdejna nitkellmu. Ta' età żgħira Hector Bruno kien jitgħallem il-maġija għand Vanni Pole. Kien għadu żgħir ħafna. Niftakru jmur jitgħallem jagħmel il-magic għand Vanni Pole. Hector kien ħareġ b'din l-idea illi jibda jagħmel il-maġija, niftakar kien qal il-papa għallu ħan nibda nagħmel il-maġija tagħu. Hector kien joħlom b'ħafna affarijiet u għallu speċi jibda jagħmel il-maġija. Allu ma jingħad il-Marbek tejni u niftakar kont murandu għal rehearsals. Konna nagħmlu ħafna, konna nkunu mistednin f'ħafna ħafna shows li kienu jisiru u ħadna l-isem ta' Hector u Marbek. Hector jibqa' jagħmel il-maġija anke meta jikber. Marbek mi jislaqqas allura u fejn qiegħda fil-kappell. Hawnhekk Hector qiegħed jieħu sehem fi programm ma' George Mikallef. Il-lejli tajjeb minn kulħadd. Il-lejli tajjeb minn kulħadd. Hector jimita l-reġina anke f'Xarabank. Nixtieq ngħidlek illi kif wasalt Malta u nżilt mill-ajruplan veru kont kuntenta, poġġejtek fuq l-apron, poġġejt il-luggage mal-art, il-hand luggage. Ħarist lejn ix-xemx and I said the beautiful old Malta once again. Ħarist lejn il-kampnari tal-knejjes and I said the beautiful old Malta once again. Ħarist lejn l-art u l-hand luggage ma kienx hemm. The beautiful old Malta once again. U jimita l-reġina wkoll fil-panto. My husband and I ħarissa ninżlu hawnhekk fil-kitchen tagħna ħalli we have some tea. Qabel it-te ma kontx nagħmlu jien, kienu jagħmlu lna s-servi tagħna. Kenna l-palazz mimli bis-servi all over the palace. Kenna l-palla kenna s-servi messa minħabba d-deficit u sitwazzjoni finanzjarja. Ikolli nagħmel kollox jien, naħsel l-artijiet, inħalleb il-bejt. Kien għandi l-kwejjeġ anki ta' taħt. Fil-wardrobe tiegħi ta' kull karattru differenti li nagħmel. Dejjem naħsilhom ta' wara li nagħmelhom ġifieri għax dejjem tgħid li dejjem tilbes lilhom. Imma ġifieri pereżempju tar-reġina għandi il-pentis u l-bra u l-affarijiet li suppost tilbes ir-reġina. U ma nilbishomx għal karattri oħra. Ta' Raffaella Carrà, le Raffaella ma tilbes xejn inta. Huwa komiku ngħid hekk. Niftakar qed insem il-kelma komiku. Kien jirrabja jekk xi ħadd jindrizzah bħala kummedjant għaliex mhijiex il-kelma adatta u kien juża anki l-istess ħaġa bħal meta wieħed jirreferi għal politiku bħala politikant dik ma kienx jistalija għaliex il-kelma propja hija il-politiku, il-komiku. Iżda l-politika Hector joħodha b'serjetà kbira. Kien sabni Hector
li kienadu jaħdem bħala ġurnalist u kien qal li jisma' mara li qed nitħajjar noħroġ għall-kunsill ta'. Mhux tal joħroġ għall-kunsill u jiġi elett, imma jsir sindku wkoll. All-ewwel taf inti Hector Bruno Sindku, komiku per eċċellenza li jkun il-mejjer speċi tal-Belt Valletta. Però ovvjament kellu jien ngħid kontra qalbu. Kellu għal dak il-perjodu li kien sindku naħseb warrab ftit it-teatru u t-televizjoni biex żgur ikun jista' jaqdi ix-xogħol impenjattiv. Ridu ngħidu ta' sindku mill-aħjar li setgħu. Kif allaċċjajt biex ngħidu hekk ir-rowl tiegħek ta' sindku ġewwa l-Belt Valletta ma' dan ix-xogħol kollu? Charles, jiena nemmen ħafna li hemm diversi mezzi kif wieħed jista' jasal biex jilħaq l-iskopijiet tiegħu. It-teatru nsibu mezz biex nikkomunika ma' n-nies. U darba bħala sindku ħadu ktoħġo xi kastell vera. Ejja, fejn twilet La Vallette, Chateau de la Bro. Parizo, La Vallette. Uġġara. Et wer wirt, għalu li sena raqdu f'kastell, għad-torrajt jena. U mortu, xħin ġejt biex nitla biex norqot. Ma kienem ħagġo dal-kastell, ma kienem ħagġo security t-isfel. Għalli kollox fidek, għalli jesċina ser, għalli narak fil-ħodu. Għalla il-bib, u jibħagġu dal-kastella, nafni fejt, tixalla, nafni. U t-wer wirt, ritratti stampi gbar. Nix ed-nib. Għalla l-ewwel sindku tal-Belt Kapitali, Hector kien għal-qalbu ħafna. Imma l-aktar tlieta affajt għal-qalb Hector huma l-ewwel San Pawl. U mbagħad ma nafx jekkux il-palki u l-politika. Dawk it-tliet affarijiet l-iktar li huma l-qalbu. Fil-politika Hector jaħdem bħala ġurnalist. Imma meta kien ġurnalist, kien min tal-ewwel biex idaħħak lil sħabu billi jiemi tal-lil xi ħadd. Iż-żewġ persuni li kienu l-iktar għall-qalbu. U l-iktar li kien jimitom bċerta perfezzjoni kienu il-professur Guido De Marco u l-ex-prim ministru Carmen Mifsud Bonnici. Jien kont ikun fil-kamra tiegħi jekk kun nisma' dik il-vuċi li ma tistax. Ma tistax ma tara fiex ta' prof De Marco, per eżempju, u taħseb li veru Guido, u kien ikun Hector, ġifieri, u l-istess ta' Carmen Mifsud Bonnici, li darba mel ġok pratika ħafna li ġifieri ċempel l-Istamperija, u għallom li huwa l-Prim Ministru Carmen Mifsud Bonnici, u ġej minna u kwarta oħra biex jagħmel xi avviż fil-gazzetta, u għam ċertu panik, ġej l-Prim Ministru, bat metanduna li di veru kulħadd belaħħa, u stess mar qal il-kien responsabbli għall-ismu dik kienet ċajta tiegħi. Imma darba minnhom jidħol Guido De Marco għall-arrieda u jaqbdu fil-fatt. U darba minnhom il-fatt kien fil-kultur da Hector hekk qed jagħmel il-mess in xena u wara kien hemm proprju Guido De Marco. Spiċċat ċajta jiġifieri ta' ħbib li kienu effettivament. U hawn Hector jiċċajta fuq Guido De Marco anke fuq it-television. Mar-Ruma kien waħdu u sab kif wasal hemmhekk li mamlulux arranġamenti miġdida di mhux oriġinali, mamlux arranġamenti għall-loċċa u fejjoqot. U għal-ħammur norqot għant il-sorijiet, vija berja. Mux veru, ta' ti ċajta ġifiri, ma' il-sorijiet nafli vija berja. U mar ċempel fuq il-xajdunu dak tal-bipa u il-fejt ċempel. Minem, għalla Guido De Marco sur, viċi Prim Ministru ta' Malta, viċi kap ta' Partit Nazzjonalista, dak iż-żmien President tal-Assemblija Ġenerali ta' Nazzjoni Uniti, professur, forse norqot lejla hawnhekk, minuta taf. Marret steran til-madre, madre, għalt la għaw delegazzjoni minn Malta. Ndaħlu għatorqot. U Hector kien jinnamra wkoll Majli Montezin. Konna nannamraw, domna ftit, kol, sħażin, sena. Battelaqni. Ikolli ngħid illi sallum jiddispjaċini illi ma komplejx, noħroġ magħha, għaliex mill-ħbib kollha, twajliet, ġuventur, jekk kelli nimmissja, xi ħadd lajlin nimmissja.
kien ġili għajd li per eżempju, isma ta' parsi qed niġġieldu ħa naraw x'jagħmlu nies li jkunu għaddejjin fil-karozza. Kien għadu ma kellux karozza u dak iż-żmien, allura konna mmorru x'imkien, kullum kien bil-pass. Allura ta' parsi mbuttani u jgħidli mulle ma rixna fiktar bik! U jgħajja ġotri u jien nitħa u noxa mal-art. U l-karozzi għaddejjin, kulħadd idur iħares ta' rom u jien iktar nitħa u iktar jgħaddli xorti. Ġili qed ċejta veru ta' mill-karozza. Ġili tmaħħa veru u ngħidlhom u titlaq u titlaq u dara ma ħsibx li ħadd iddejjaq, tara titlaq. U ċċuċ jien kien ikolli nerġa' ndur biex immur għalija. Għax kont ninkwieta, xi minn dejjem għall-lajberi kajli, jiġifieri veru din. Din hija l-familja ta' Hector. Hector ma' ommu, missieru u ħutu. U hawn Hector tarbija. Hector kien baby normali bħal kulħadd hux. Mu bad fejn tobsor x'inhu ġej. Ta' ftit jiem ikollu inċident. Ipprovajt nibdellu n-nepi. U da Hector jaqali minn fuq is-sodda għal isfel. Ġi fuq it-tapejt jien għadni sal-lum xi kultant qisha tgħaddi xi ħaġa u niftakar ċara li dħalt taħt is-sodda x'bżajt u ġbittu bit-tapejt b'kollox u da Hector ma bekiex. Ma bekiex u isu l-bieraħ niftaħ nisma' l-mamma tgħajjad fejn u t-tifel u jiena qiegħda taħt is-sodda b'Hector. Għal Hector in-neputijiet huma speċjali wisq. Iċċem pereżempju l-ħadd wara l-ofsinhar kien jaqbad in-neputijiet kollha joħroġ nada wara bil-karozza. U dejjem kantaw fil-karozza u naqbdu man-nies minn ġol karozza. Pereżempju naf noqgħdu ngħidu lin-nies u nxejrulhom. 1969, Frank Sinatra joħroġ il-kanzunetta My Way miktuba minn Paul Anka. I did it my way. Din il-kanzunetta relatata ma' Hector ukoll. Kif nismaħħa tajgli Hector, anke l-Hector, il-kanzunetta My Way ta' Frank Sinatra. Dik hija issa simbolika għalija ma' Hector, anka per eżempju fit-tiċ tiegħi. Speċi l-ewwel diska li tela u kantali waqt it-tieċ, pereżempju, u jiena kantajt miegħu waqt it-tieċ. Għax dejjem minn dik konna żgħar, issa niftakru jikkanta. I did it all, and I stood tall. Il-1995, Mike Spiteri jirbaħ il-Festival Kanzunetta l-Europa bil-kanzunetta Keep Me In Mind. Keep me in mind when you're all alone. F'dalli stess laqda tal-Paulin għet jarmaw għal-Festa ta' San Paolo. Hector Bruno ikun mat-tim tal-Armar u f'daqqa waħda. Smajna bħal teżiża kbira, ġifieri dana fil-Kottonera, imma inħasset sew fil-belt, ġifieri waqafna, hoj, x'ġara. U mel farud, splużjoni u jmutu disa ħaddiema tat-tarzna. Biss aħna wkoll, ġifieri kenna minċaqalqu mill-programm tal-festa x'kienet viċin u kien ġi deċiż li jitħassru ċertu programm, ċertu marċi mill-festa ta' San Paolo. Dan il-funeral tad-disa ħaddiema tat-tarsna. Knisja mballata bin-nies. U din knisja vojta. Model tal-knisja ta' Ġiżu l-Belt. Mamula kollha kemmi minn Hector Bruno. Din hawnhekk hawn miġbura tista' tgħid l-istorja ta' ħajti wkoll fiha. Il-momenti żbieħ, il-momenti koroħ, il-momenti ta' dwejja, il-momenti tal-mart, il-momenti tas-saħħa, għaliex biex bnejta di. Rrit ikolli xi ftit tas-saħħa wkoll, il-ftit li għadbaqali. Illi f'moħħu kellu proġett li rrid jagħmlu, baqsa kemm għamlu. Knisja mibnija ħanajtek fuq il-Knisja ta' Ġiżu tal-Belt. Jiġifieri fejn ħoloqha mill-bidu sat-tmiem. Jiġifieri kont niftakar immur fil-workshop tiegħu u hemmhekk tarah ifassal u jkejjel u jiġifieri għal dak li jidħol għalih jagħmlu. Kont immur nittawallu jisserra u jaqta u jkejjel imma xogħol irqiegħ b'ċerta attenzjoni kbira u da
Najdu għarrajt, Hector. Uċċeli kien joħroġ li bl-espressjoni dal-waqt nolli kollox, ta' kien jagħmilli dal-waqt nolli kollox. Dan l-artal huwa dedikat lil Carmen, il-mara ta' George Mikallef. Carmen mietet fl-2003. Hector ma kien iħalli l-ħatti libsu dak iż-żmien jekk mhux il-mara, ġifieri tlibsu ta' nisa, konna nagħmlu partijiet ta' nisa jinu fis-sisters u lilu kienet tlibsu il-mara u kienet tgħinha l-mara tat-tifel. U jiena kont nirranġaw waħdi, insomma, mbagħad tiġi tagħmel il-final touch. Din li qed titħak hija Carmen. Il-mewt tal-mara ġiet meta qatt ma konnet nistennewha. Alla volja tobba kienu tawa tliet xhur ħajja meta ndunajna bli kellha, però mbagħad il-bambin ritħalli jedna għal sena oħra u dan mit sena u tliet xhur. Fl-istess ġimgħa li Hector u George kienu qed itellgħu kummedja fit-Teatru Manuel. Il-mara ta' George taqleb allar. U hija talabni għalli jisma ġirali jekk u hekk għalli il-play jew se nħassara, kellu teatru mballat it-teatru Manuel, għalli jkolli tidħol f'loki inti. Niftakarat fjumej, jien parti bħal dik bil-bidu sal-aħħar. Però iva, rrit namel kollox biex il-play tibqa għaddejja u anki bħala solidarjetà maħija. Niftakar li għamilt lejli sħiħ marqaċ, nixrob il-kafejiet u nistudja. Jena ma stajċ inkompli. Provajt għamil-ġemma, għamil-ġemma tej, imma ma stajċ inkompli iktar. Għaliex għat li għat fuq il-radio u naktja xorta ma dakx. Però dak il-ħin fehem il-pożizzjoni tiegħi ċara u tonda u qal li tieqaf int tieqaf jien. U ta' raġel li kien waqaf miegħi sibna ġurnata opportuna biex informajna lid-dirigenti tar-radio u anke mal-pubbliku għax kellna grupp sabiħ sostanzjali tal-pubbliku. Hector ħassa ħafna lill-mara għaliex kien joqgħod ħafna għal-pariri tagħha. Hector kif parti prinċipali f'KC, l-aktar teleseri popolari ta' dak iż-żmien. Irridu nagħmlu ftit ħsejjes biex ta' parti għaddejja sa' ħaġa goffa ġew. Ma kinitx ħolma tal-Lucinda. Issa moħħhom fina u qed jaħsbu li bejnietna qatt ma jiġri xejn bil-lejl. Ekku fil-fatt. L-importanti li dan lejl nagħmlu xi ħaġa biex ħuti jaħsbu illi aħna ffeħuċjati u lesti biex nikkrawfaw il-xulxin u li lejli tħallin bla nifs. Jien? Se nħallik bla nifs? Mela ma tantx irid nitħabat. Casey, ħallik miċċajt. Ej fajn li se nagħmlu. Issan tifhom għalħajt. Għalfejn? Biex ta' parsi qed insabtik. Ma fil-verità di ma nagħmluhiex. Għatlek inti fhom għalħajt. Irene, l-awtriċi u l-producer ta' KC. Moody, jiġifieri jekk ikollu burda ta' ħażina. Trid taraf kif timxi miegħu għaliex bniedem li jbati ħafna bil-burdati. Forsi jien kont nifmu ħafna għax jiena bniedma li wkoll imbati bil-burdati. Allura tipo iltqajna. X'ġej? Imma waqt il-filming mistax ma kemm idaħħakhom. U darba ktibtlu xena illi jkun bil-qalzit ta' taħt, tkun ħolma, u norbtuh bil-manetti mas-sodda. U din marelli ta' xena ma stajna nagħmluha b'xejn. Jiġifieri kulħadd jitħa mal-art u wkoll ma jiflaħx iżomm u iktar ma beda idum biex jagħmel il-parti, iktar beda jbati għax immaġinaħ marbut bil-manetti. Mbagħad il-manetti bdew jissikkaw waħedhom għax dawn ma kinux manetti professjonali, allura mbagħad iktar beda jweġġa. Però isma' jekk għandu l-burda tal-ħażina qed tajba mbagħad tpatti ż-żejjed. Verament persuna li jaf il-proċedura, imma kultant biex ikisser nerġa' ngħid dik l-ansjetà li jkun hemm fuq il-mejda tal-kumitat joħroġlok xi ħaġa li jifqal kulħadd id-daħ. Dalwaqt se naraw kif Hector jaqla xeba fil-Parlament. Inqalat kommozzjoni fi minnhom waqt li l-kap tal-Oppożizzjoni kienet jagħmel l-esposizzjoni tal-każ tiegħu. Dalwaqt ukoll se nisimgħu kif ġiet l-aħbar li Hector miet. Sa qudiesa kienu għamlu, għalli għax kienu ħasbu li għal-ħares qatt miet. Imma qabel nifqu
Tal il-bust, ċinu? Tal il-bust, u għandu bust vera tajjeb, ġifri sar minn artist li għamel il-varju statwi f'Malta, famus Alfred Kamilleri Kawki, u għandu da il-bust li kien induża f'performance li kelli xorti nkun fija jiena, u jidil li jgħat għandu issa, u għabust tijaw ġifri monument. Il-biografija ta' Hector Bruno tkompli dalwaqt. E nibdew sena l-ġida bit-tajjeb, marridux naraw inċidenti jew hekk fl-emerġenza tixrobx is-suq. L-awgurju biss mhux biżżejjed biex ikollok sena tajba. Ibżar saħħtek, tixrobx is-suq. L-ewwel tas-sena sabiħ tqattgħu mal-familja mhux l-isptar. Tixrobx is-suq. Deċiżjoni ta' minuta tista' teffettwa lilek u l-ħadd ieħor. Tixrobx is-suq. Tlab neħi fl-uslura jenu kiet u miflok fl-uslura ġif sikkina daqs dinja. Għaxin id-dijakna me l-ġell maċari, għaxi daħla. Allora, nil-bsu u jisomli, xari kwiet. Sa 16 kon pa jtabbati. Tala ta' televi ta' kħiġi għali. Taf l-istramba di għaxan kli l-għdem istek stramb. Nar il-ġima, Xarabank, titilfux. Meta kien żgħir, Hector Bruno wera li kien differenti. Bis-saħħa tiegħu ġabli diversi iktar ġuventur daqsu kienu ħbib tiegħu li għaliex kellu din il-karatteristika. He's a leader, li jiġbed il-ħbieb u l-isħabu. Kieku ma kienx hemm Hector naħseb ma kienx ikolli l-karriera għaliex issuwejna ħafna fil-karriera tiegħi bdejna u bnejna l-karriera tagħna flimkien. Jingħad li l-ewwel bewsa li qalet Marbek kienet minant Hector. Dak il-ħin konna qegħdin f'dan il-van qegħdin weħidna u da Hector ta' nidin il-bewsa u jiena li hija issu xi ħaġa kbira x'Hector ta' nil-ewwel bewsa. Allura bajt ngħid l-ewwel bewsa jiena tgħidli Hector. Din hija s-sigla li biha Hector u George kienu jiftħu l-programm Il-Ħadd it-Tajjeb. Għalkemm ħadem ħafna bħala duha ma' George Mikallef, l-aktar lider fuq it-television kien propju ma' Luis Tedesco. Naħseb li jiena u Hector eżatt bħala koppja li żjed koppja li rnexxiet, jiġifieri ngħiduh messaġġ iż-żena ilu. Ma kontx nafu jien il-Hector qatt ma kont nafu. Sfortunatament, iltqajna propjament kienar tal-breakfast show kellna xi meetings qabel jiġifieri fuq il-programm. Pero l-tqajna bdejna l-program, laftemna fuq introduction, laftemna isma jien ħanajtek u Hector ħajajtek, xej ħarisna li xuxin u bdejna, u l-chemistry deret mill-ewwel program bejnietna. F'karriera twila jaħdmu flimkien, jinqalgħu wkoll incidenti. Aħna l-program jibda f'nofsinhar kien u konna nintaqgħu qed nieħdu kafe. Naf li ġi ħajipparkja l-karozza, beda jħares li jgħakon diġa edha nuhu l-kafe u ndunajt li ġallu xaħġa. Hriċt għatlu xġara għalli għandi uġiħ kbir fil-stonku għalli għasni fl-ħani parkja l-karozza. Ġiħ riħareċ ħabibtana parkja l-karozza. Spiċajna kena nċemplu l-ambulanza.
U ħadu bl-ambulanza. Jiena kien fadaġi nofsija biex nibda l-programm, ovvjament ma stajċi mur miegħu. Naf li għamilt il-programm, moħni fih, ma nafx xinu jiġri, bdew jikkontattjaw il-ħuh, il-ġon biex jgħidilna x'ġara u ma ġarax, dak kien mument ieħor illi ma ninsa qatt, però għall-grazzja tal-Alla wkoll għadda u ħareġ minnu. Laura wkoll ikoll l-inċident, imma biex taqbeż għazziju Hector. U smajt il xi ħadd teħejjajt kont rih u ġifieri minn dak it-tip illi klift inklift u baklu rasu hekk klus ma' xbin. Katajt xi ħaġa oħra kont rih. Defislek rasek ġol-mejdek minn dak inklift. Hector ikollu aktar inċidenti ma' din id-darba marbuta ma' x-xogħol tiegħu bħala ġurnalist. 1980 fil-parlament itressaq mozzjoni ta' sfiduċa fl-speaker mill-kap tal-oppożizzjoni ta' dak iż-żmien Edi Fenekadami. Il-Partit Nazzjonalista kien allega illi l-speaker kien irċiva ittra ta' riżenja mingħand il-Ministru Giuseppe Abela u ma kienx informa lil parlament mill-ewwel biha. U minħabba f'hekk tresqed il-vot ta' sfiduċa. Is-sitwazzjoni issir aktar gravi. L-strangers daw il-nis li kienu għedin emmek supposed isegwu l-parlament jipprovaw jislu anki ġol kamra. Jattakkaw l-Hector? Hector ġi f'nofs daw n-nis kolla li kienem u għala xeba kbira u anki għalaw lu troffa xar. Iktar ma tkun tkwintu tajjeb fil-dinja. Dak l-inċident li l-Hector kien trauma lieħ u ngħidlek li għadu sal-ġurnata tal-lum iħossu. Pena ġara dal-każ mill-ewwel li jiena informati u mill-ewwel li kuntattjajna lil-Hector u mill-ewwel irrealizzajt li ma kienx każ żgħir, ma kien każ gravi ħafna, mhux biss il-gravità ma kienx biss. Għaliex inkissru regoli tal-kamra, imma għaliex din il-violenza fiżika għamlet u fil-fatt kien se jkollha matul is-snin effetti devastanti fuq Hector. Jirrakkonta wkoll mhux b'ċerta ħdura jew b'ċerta rabja, jirrakkonta u jgħid kienet parti minn ħajti, parti illi għexta u għaddejt minnha. Ftit xhur wara, Hector kellu jintbat l-Ingilterra biex isirulu testijiet mediċi frażu. Kellu jalaq il-wieħed u 20 sena tiegħu f'Lulju ta' dik is-sena. Imma l-birthday qattaw barra. Hector jiċċelebra elul 21 sena tiegħu fl-Ingilterra. Hawnhekk qed narawh jaqsam il-kejk ma' ommu Polly flimkien ma' s-soru li ħadet ħsiebu. Meta kien imsifer bajna in contact, kont inċempillu kważi kull jum l-Ingilterra. Dak iż-żmien ma kienx hawn Facebook jew emails, kont niktiblu ħafna ittri. Kien jiktibli lura mingħand is-sorijiet. Ġifieri kien żmien naqra taqsim il-qalb. U Eileen kważi kienet tiktibli darba jew darbtej kull jum. Ukoll l-ittri tagħha kollha domandi. Taħħa biż ammejta, għax toħħa ħafna mill-oħrajn, imma kollha domandi. Fil-waqt li Hector qiegħed l-Ingilterra, f'Malta tiġi l-aħbar li Hector miet. Konna għadda jien qed nipprepara t-tieċu. Għadda l-kuġin tal-papa alla jaħfirlu. Fil-għodu għalli Pauline għalli Hector okej. U iva, bifemni aħna, orrajt kien għal-kura, ma lakin ikellimna kuljum u konna nkellmu kważi kuljum fuq telefon. U nieħdu l-aħbarijiet tiegħu konna nkunu rasna mistrieħa. Imma mbagħad sirt naf illi kien sema li kien miet. Naħseb illi jiena peress li kont inżomm ħafna kontakt miegħu konna flim mhux veru. Anke qudies arruh kienu għamlu. Ma ħadtix bilbiera u ma ħadtix qawwija għaliex kont naf li ma seħħitx. Għaliex meta smajta jien kien għadu kemm kien miegħi. Issa ħallija ta' Eileen tista' toħroġ minn hawn issa u taqgħu tmut. All right. Ma kien għadu kemm miegħi f'pożizzjoni tranquilla u f'pożizzjoni tajba, laqas qatt nistajt nemmen ħaġa bħal dik. Imma ovvjament din kienet biss qlajja. All-ewwel kien qisu bil-kemm mhux qiegħed jaħsibha jkompli fil-karriera.
imma aħna konna mill-ewwel appoġġejnieh, konna warajh, u jiena niftakarni ngħidlu isma' Hector, inti minister quddiem, inti kmanti jekk innifsek. Tiġi għax-xogħol meta tħossok tajjeb u jekk illum tħossok tajjeb u tiġi m'għandekx rabta li inti tibqa' hawnhekk il-ħin kollu. Mill-Ingilterra, Hector jiġi lura Malta. Fl-Ingilterra wkoll, 10 snin wara, toħroġ is-single tal-Queen The Show Must Go On. The Show Must Go On anke għal Hector. U minkejja dak kollu li għadda minnu, ikompli jferraħ lin-nies. Kont fuq il-palk miegħu. U kont naf illi kien għandej minn problema u n-nota li kien għandej minn problema. Però jibqa' dej isu xejn mhux xejn jekk hemm bżonn, ġifieri anke kieku qed tibgħati, jibqa' dej fuq il-palk u hawnhekk fejn joħroġ il-veru karattru tiegħu ta' The Show Must Go On, no matter what. Always look at the bright side of life. Il-ħajja kollankwiet, kontrarju ħsibiet, kultant itik li tidajt nejbladdoċ. Ħares bislejn tal-ħajja sabi. Da crua li Raffaella Carrà si chiama Tuca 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 Git Malta u col Raffaella Carrà eda la più amata dagli italiani come la cucina esatto niftakar u col u ħafna nies jiftakru fil karriera tiegħek inti kont waħda mill-ewwel nisa li ħarġu fuq il-television biż-żokra parti. Tittara? Le, għale, ara, inti. Mi piaci, tanto, sembra incredibile ma sono cotta di te. Hector mhux f'Malta biss jimita. Hawnhekk qed narah jimita l-mixja ta' dan ir-raġel meta jkun waqt vaganza. Kejja li ħobb jiċċajta, iċċajt fuq u mhux dejjem jogħġbu. Min dejjem niftakru jpejjeb, dejjem niftakru jpejjeb. U dejjem ngħidulu hekk. Għad tagħhom dan imbirkin sigaretti hekk. Jipprova. Biex jaqta' sigaretti, in-neputijiet jagħmlulu ċajta. U dada Karlu kemm. Ma nafx kif ġietom frashom dat-tfal. U qabdu das-sigaretti, ħarġuhom, wieħed u wieħed. Imlew is-sink tal-kċina kollu wilma, qasmu għomlu kollha minn nofs u għomlu jifflowtjaw xi 40 sigaret. Meta ġie Hector wara l-ikel għax kelli s-sigaretti ma nistax insibhom, jien minn għajnejhom it-tfal indunajt li għamlu xi ħaġa tmamlulu xi ħaġa mid-dera. U bdew jitqgħu, x'għamiltu bis-sigaretti tuhom li tuhomni. Meta Hector, dat-tfal qalulu le nkilmu x'aħna. U kif jidħol fil-kċina u jara da s-sigaretti fil-jiflowtjaw. Daw it-tfal qabdu telqu l-isfel u telqu fit-triq u bdew jablu l-la, jiċċajtaw miegħu u dam xi mistax ma jkellimhomx. Wara ħafna snin, Hector jirnexxielu jaqta s-sigaretti għal kollox. X'issa ilu naħseb xi ħames snin ma jpejjibx, għal daqshekk u ma pejjibx iktar. Iżda n-neputijiet jibqgħu għeżies għalih. Jiena lil-Hector, l-iktar li rajtu mdejjaq kien, meta kienu operaw l-neputija Laura. Kienet għadha żgħira ħafna. Kien iħoss ħafna speċi li jiena kelli ngħaddi minn ċertu operations. U di darba minnhom. Di Laura mlet liek qalt li anti Paulina tilawħi. Qalt li hemm anke l-Hector. Wara l-ħġieġ, wara l-bib, innutatu li hija temma. Għattila minuta għattila ħamur najjatlu. Kil-ħabta kien għadu Karen Grek. Un noħroġ, un sib, naraħ jiġri barra barra. U għajjatlu, noħroġ barra, nsibu jdeħ ġo wiċċuwek, jik pik, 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 p
kulħadd ħkejk attaħħa kulħadd qed iħares bidej li xi importani min-nies, jien ma importanix min-nies, ħallini ħa ninfaqa. Imma Laura bħal tieħuha Hector tħares il-quddiem u llum hija waħda mill-kantanti stabbiliti Maltin. Jħoss dik iċ-ċertu pride meta jgħid san-neputija tiegħi Laura Bruno, speċi jeħew huwa gburi bija. U Laura kienet tieħu sehem fil-pantomina ma' Hector. Uħu il-Facebook imma Kmieni fi snin 90 kien jippubblika l-Gazzetta Il-Kapitali. Din karikatura oħra ta' Hector, Forza Valletta City. U bir-raġu. Hector huwa supporter kbir tat-tim tal-Belt. Niftakar illi għamilna żmien niltaqgħu anke l-ground. Naturalment, jiena meta kont imur il-ground kont imur Valletta Side. Allura volja kien ikolli r-raġel qiegħed Hamrun Side, imma jiena nissapporti għall-Belt, allura mmur is-side tal-Belt. U niftakar illi Hector kien ikun spiss hemmhekk għaliex huwa supporter kbir tat-tim tal-Belt. Eċċjalment imma jmur meta ikun hemm xi partit ta' kanita. Ja xi final u jkun hemm il-Belt hemmhej hemmhekk qed labluh imur. U jorganizza il-kant qabel il-logħba. Meta ħadna lik is-sentejn ilu il-Belt, niftakar, kont tagħmilt varjetà kbira il-ground fl-aħħar logħba quddiem dawk l-eluf kollha ta' partitarji u dana. U kont se ippreżentajt waħdi. Bordieri, lajt il-kantanti u dana, u f'daqqa waħda kif inżilt u għamilt l-introduzzjoni, jien moħħi ikklikkja xi ħaġa dak il-ħin. U qbadt spontanjament u għajjat jinżlu ħdejja mis-supporters lil Hector Bruno u lil Alfred Zammit biex jippreżentaw miegħi. Lura l-Hector bħalattu. No, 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 inti minti xinti. What say you? Oh, mux li la jrit, inti minti xinti. Oh, no. Inti se tajt li jien, men jien, das gulli jien jien, mela jien amin jien. Uwa, mux li la jrit, uwa lilu mux jirriti kallima lila. Min kea li uwa meqjus bħala komiku, għawnek etna raħu jahdem ġo film serju. Din xena mil-film Boomerang. Odo, Simo. Din ix-xena jidher ukoll Mario Mikallef. Sida, fix-xitwa ma jużaħiex. Jiġifieri taħseb li jagħti ċavetta? Jekk nitolbu wieħed u jagħti nażlu l-udjo. Ikun irrida mis-sibt sa tnejn. Biss hemm bżonn li sa nhar it-tnejn ma niltaqgħux jew. Allo sew, inġiblek iċ-ċavetta filgħodu. Tajb ħafna. Ben, ikollok tilbes ta' mara tilbes inti. Le, le, ara, titħaxen, tixraqlek. Il-pantomina. Wiċċu l-fuq aħmar peprina bil-mustaċċi twal weqfin. Kif ħallejtlu l-qmis ta' fuq kollu suq ġibtu xadin għamillu. Karta ta' fuq intom għamillu karta jieb. Aħna nafu li l-pantomima meta kien juhu sen fija Hector Bruno kienet iddur fuq. Però u dejjem kien qalli naħdmu biex meta jien u ma jkunx fuq il-palk il-pantomima tibqa' soda. Jini, ma kienx jgħid u iwa jien laqwa li xejn noħroġ jien in-nies tieħu pjaċir bija. Le ma moħħu dejjem kien li meta ma jkunx fuq il-palk ix-xogħol fuq il-palk jibqa' għaddej b'tali mod li n-nies tibqa' tieħu pjaċir xorta. Nif
Takruf dak izmi Pashuti into ye Mo'di in sel it how to men shall pay Is servit skin the best In sibu kol osh les Manam rushek Livnir nata bilay Om Hector Kultanti kwieta Kultant konti għajċi battuk tan inkweta ruħi vera, net ma jmuxu kunaw xaħati hu għalix. Imma l-pentaw diki jux. Il-laħwa kem għawni jisproset, xieħlewa tuċu. Anke l-età, zaza, somma, mux tabxet jolli għal-età tal-pensjoni l-gvern. Għax tlet kwarti ta' teatru tamlu xi 4 millenji bejnietkom. Kollox jinxaħla bil-kulub, hema nanita spinta strada stretta, għawli ġinatti raġi, nisnu mal-muzika u ġemna ċaħilu, kem nisa U darba niftakar kont fil-platea u ġi wieħed u qalli għax itellgħu n-nies fuq il-palk, qalli titlan qattallu li jiena ma ninqalax nistrita. Qalli skużani, qalli għatlu xin il-mama ta' Hector. U għatte, dam jiskuża ruħu għadni niftakar, qatlu le ma ġara xejn daqshekk ibni. I know you love me plenty, I love you too. Slappy hablati means o delicata. Good evening, how are you? You ziggle or no? Em differenza enormi, gbira hafna, bej Hector backstage. U Hector fuq il-palk, kif jidħol minn fuq il-palk Hector? Ġili għala il-bib ta' dressing room per eżempju fej jkun qiegħed. U ngħidu mela Hector m'għandux appetit jiċċajsa jew nidħlu ħdejh per eżempju. Hija xi ħaġa taraħ, waħda kważi tkellmu. Jikkonċentra anke meta jkun imissu joħroġ, ikun jistenna, tara hemm kwiet waħdu. Affarijiet li dawn in-nies ma jkunux jafuhom. Jaħsbu li kollox huwa faċli li mhuwiex fil-fatt. U iktar ma tkun professjonali iktar tagħmel l-affarijiet sewk suppost. Za kif joħroġ fuq il-park, Hector jinbidel għal kollox. Però mbagħad kif joħroġ fuq il-park jinsa kollox. Anka kukun forse taqxajn nervus, għabel, kif juħroċu il-palk jara n-nies, faċċammet n-nies komplimija u n-nies għattu għu pjaċi. Darba wahda, Hector ħossu ħażin waqt il-pantomina. Ħossu ħażin fuq il-palk. Waqt il-pantomima u ma ntilifx minn sensieħ, però ma kienx qed iħossu sew fuq il-palk u b'xi mod ridna nikkaverjaw aħna. Jien kont l-ewwel waħda li ndunajt tipo x'ġara u ridna b'xi mod nikkaverjaw sakemm jgħaddilu. Naf illi għax biex taxxaqa konna waqt song, u song ma tistax waqqafha, tkomplija. Allura niftakar konna kkaverjani jekk stajna sakemm Hector daħal xarbulu wiċċu fuq dak il-makeup grottesk li kollu. Xarbulu wiċċu baqa' ftit ġewwa mbagħad sakemm spiċċat is-song. U mbagħad at one point kellu jarġa' ikompli jirreċta. Ta
Dal-waqt se nitkellmu meta Hector Bruno għamluh tal-karta pesta fuq karru tal-karnival. Dal-waqt naraw lil Hector f'reality show it-Tunezija ma' diversi personalitajiet. U qabel nifqu, 1964, Malta issir indipendenti, George Borcholiville, Prim Ministru ta' Malta. Hector innifsu se jirrakonta dwar itra li ġeru jittajpjalu l-ex Prim Ministru George Borcholiville. Da kienar kienu xie disa ta' fil-ħodu jina kont diġa għetna mel xie star niktab xie xie affar xie stajra l-lada u għalli Hector jek xie nikollok ċans jek joġbok ejja ftit l-uffiċċju n bibżonn nkellmek. Tlaqt kollox minn idi u mort u naturalment ti għajatlek il-lider għalli t-tajpja li ftit din. U għat li għet niktab għet nirrealizza li dinija għalli t-trata r-reżenja tijaw minn kap tal-partit u minn kap tal-oppozizjoni. Il-biografija ta' Hector Bruno tkompli dal-waqt. L-imi single numru jħed tal-2013 f'miksaġ għada l-countdown tal-aqwa 40 diska tas-sena li għaddit fuq TVM fis-7:05. Fl-okkasjoni tal-biċentenarju mit-twelid ta' Giuseppe Verdi, TVM flimkien mal-Orkestra Filarmonika ta' Malta u t-Teatru Manuel jippreżenta il-kunċert Viva Verdi. Nar l-ewwel tas-sena, fl-10 u nofs ta' filgħodu fuq TVM. They met by chance. Oh. He fell in love at first sight. But she had to be sure it was destiny. That was an accident. There are no accidents. Tonight when I get home, I'm going to write my name and number inside it. And then first thing tomorrow morning, I'm going to sell it to a used bookstore. Now, 10 years. Cheers. And 2 engagements later. Why would you risk your relationship with Hallie just to search for some pipe dream? I'm staring into the sky thinking about this mystery guy I met. You must be late. Late for what? Serendipity. Hector qed jgħidha lill-Prim Ministru Lorenz Gonzi. Jiena ngrazzju tarabot messaġġier mal-Ministeru tal-Finanzi. Għax jien it-tmin sigħat tiegħi ta' xogħol quddiemek Prim Ministru tiegħu inqassamhom matul il-ġimgħa si għallu. Dan Charles Aksisa, wieħed mill-ewlenin tal-karrijiet tal-Karnival. Charles Aksisa tilef ħajtu traġikament f'April tal-2013. Meta sploda boiler fil-lukanda fejn kien jaħdem f'Buġibba. Daw wieħed mill-karrijiet ta' Charles Aksisa. Hector jispiċċa parti mill-karnival. Wasal iż-żmien mistenni minn kulħadd, iż-żmien li ssib il-fer tal-karnival. Lura t-televiżjoni Hector u George jibdew jippreżentaw il-ħadd it-tajjeb. Fil-parti mill-Pjazza Ewlenija ta' dan ir-raħal sabiħ tas-Siġġiewi. Is-Siġġiewi li qed jospitana. Issa ħantiru llum id-dera ħantiru wkoll. Il-fatt li George kien jaħdem miegħu spiss beda jidra wkoll il-burda ta' Hector. Kont noqgħod attent kultant kif inkellmu, fis-sens illi ma rridx inkellmu ngħidlu xi ħaġa illi f'moħħi rridha tfisser hekk u joħodha li joħodha mod ieħor. Hector huwa karattru illi jekk ikun fi grupp xi aktarx illi ħajiddomina. Bla dubita xej, għaliex jekk ikunu on high u jkun għaddej xeba ċajt u ikollu burdata minn dawk, għażgur li kulħadd se jgawdi miegħu.
Jekk Hector forsi ma jkunx daqshekk f'burtata tajba, naħseb illi jaffettwa l-grupp ukoll, jaffettwa l-grupp ukoll, tant kemm ikollu preżenza qawwija fil-grupp, kull fejn ikun. Niftakar meta konna nkunu filming f'KC, jekk xi ħadd pereżempju mill-atturi jidħol u ma jgħidlux imqar hello, irid ikun jaf għaliex, xi ġralu jmur fuqu. Niftakar illi pereżempju kien jieħu gost illi t-tifla tiegħi tmur tanqu. Iħobb ċertu karezzi. Ġifieri minkejja li huwa bniedem illi forsi jevita ħafna nies u nifhem għaliex kultant meta inti tkun ma' ħafna nies il-privatezza tiegħek tispiċċa. Però mill-banda l-oħra huwa bniedem li ma jħobbx ikun waħdu. Hawnhekk fil-programm din isbaħ mill-oħra. Kulħadd jifhem ta' Paolo Borg, għadna ja. Meħsib tit titmajjel inti bija illi fil-korp xi 20 sena ħadd itmajjel bija ta' tinisem falx. Għatmaj li xismak veru, għaxna rasta kessa, għalli kollossi għandak raġun, għalli jen jisimni Johann Sebastian Bach, għatlu korrajt. Uktib tomlom, ċaxu! Eħu, grazie! Mat-tim ta' ċarabank Hector Jusen f'reality show fit-Tunezija. Hector, kif insejjar ma' Veronika? Ajma! Hector, tijak maċċex? Oma l-oraklu Hector ġil qabżitlu wkoll. Dat tip ta' mistoqsijiet li tagħmlilna li ġibna bil-fors irdu niddeċiedu titfana f'din id-diskussjoni li minn għalih kultant. Sen sejbu roħna u le, ma naqqas li xie punt menti, iċtiħu għal punti li għandi kolla minna. Saw fu. Sgow minuta, laqqaset nara. Daw. Hector! Victor, a big round of applause and a four for Victor. Question? Say, chapsable for Victor. 1, 2, 3, go, Hector! Klaat, Hector! 1, 2, 3! U li Hector il-komiku ta' bizlu dema u koll. To my surprise u vera content, il-bont tana kull ġurnata saret aħjar u aħjar aħjar. Lillum il-ġurnata, wieħed mill-inqas li kolli problemi ngħix miegħu, għax vera nħossni komdu miegħu l-swings tiegħu. Nifhmu jekk ikollu naqrabu l-data saqlem. Jekk ikun sensitiv anzi jkun irid jitkellem ta' mhux twarrab imma titkun taf kif titakiljaħ. Ant is an amazing artist. Dan hu l-aktar ritratt riċenti ta' Hector. Hawnhekk qed narawh f'dak li hu jsejjaħlu l-istadi. U dejjem kien isemmi dan l-istadi. Xejlek imur l-istadi, mur l-istadi. U jena għalhemm kelli kurzita dan l-istadi x'inhu. Tipo x'forma u darba ħadni u meta ngħidlek illi hemm miniera ta' affarijiet li jżomm kull ħaġa li jagħmel il-numru ta' kotba, kostumi, ġojjellerija li juża fil-performances. Għandek mużew ħaj bil-protagonist fih. Qed tarawha din il-faċċata. Din ħadima Hector u issa saret parti minn dan l-istadi. It-talenti tiegħu jesprimjuhom f'kull ma jkun qed jagħmel inkluż fil-festa ta' San Pawl. L-imħabba tiegħu għal San Pawl jesprimiha bit-talenti tiegħu. Dan huwa r-ritratt tal-ewwel kunsill lokali tal-belt. Żewġ persuni ta' fuqhom żgur, apparti Hector, nisibu lill-preżentatur Alfred Zammit u l-eks segretarju ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Paul Borch Olivier. Illum inbidlu xi ftit. Kif Hector jinbidel f'Grezzju Karabot. Il-messagġir tal-gvern. Grezzju Karabot, messagġir fil-Ministeru tal-Finanzi. Wis probably ed intajdu dal-lej laġi li besek, għax għaw in-nisaw. Ek tit-tisma l-maraw, di kombinazzjoni l-uniformi l-ġdida illi se jagħmlu lill-messagġira kollha tal-gvern. U talbu lilli biex nipruva. Għalu, isni banana, veru. U għalek ma ġejt ċemma x'tqaxruni ħanajdi. Ma zomma, spiċċajt il-ġoker, kulħadd jitħaq bija. Ngħaddi mit-triq, kulħadd isaqsin il-telefon number, jaħsbu niktib tal-yellow pages.
Xu zammi d-dimek, għarad daħalni xmijak jek joġbok. Imqar beach cleaner. Fissajf, iġdlejna, ma ta' ħalli naqla transfer għal dejemmant il-mara. Hector Bruno ferraħ in-nies f'Malta, fil-Kanada u anke fl-Awstralja. Hector huwa komiku fin. Ta' ħafna gost il-ħafna u ħafna nies kemm pajjiżna kif ukoll barra minn pajjiżna. It-tifel li dejjem aqqat lil sħabu. Jekk ma kienx dal-bniedem, dak kollu li jiena xtaqt nagħmel fil-ħajja żgulli ma kontx nagħmlu għax kien il-persuna li dejjem kien ta' spalla. Wara l-karriera twila li għamel fuq il-palku fuq il-televiżjoni, jiena kont diġà il-maħt li dal-bniedem tat-tifel il-qoddim kemm ħadd jiżviluppa l-qoddim. Huwa persuna illi tieħu pjaċir fil-kumpanija tiegħu. Il-bniedem li minkejja lill-politika weġġatu baqa' jħares liha bħala servizz. Persuna speċjali ħafna, inħobbu ħafna. Ħabib ta' veru. Kien jorini anke b'ċertu diskors li kien jitkellem. Meta id-diskorsata kien iddur fuq Carmen, kien jorini il-ħbiberija ta' vera li kienet teżisti bejnietna. Ħalli jesprimi ruħu għaliex u tajjeb bħala artist huwa uman u fifadna fil-bidu bniedem ta' ħafna ħillit. L-imħabba bejn Hector u ommu ma tistax tiddiskrivija. All rounder, rux eċċezzjonali, għalija. Eċċezzjonali, imma jnaqas irridni u jisni se nwarrab it-tlieta l-oħra, għax it-tlieta. M'għandi xejn xi ngħid fihom, imma Hector għandu dik il-soft spot iktar għalija. Tat lelles nisviluppa tule. Ċis ċaċu ċinis, kontridu tleq nimzazin kaffarule. Kontridu tleq taċ kif nindrusna ule. Uvu il-Facebook il-matnit ma ule. Ċis ċaċu ċinis, nuk selmolkom, signori! Grazie ħafna, il-lejl it-tajjeb lill-kulħadd, grazzi telli ġejtu! Ftit jiem jaqa' minn fuq is-sodda. Imitatur. Come bello fa l'amore da Trieste. L-ewwel sindku tal-Belt Valletta. Ġurnalist. Iffissat fuq il-Festa ta' San Pawl. Wieħed mill-aqwa atturi ta' Malta. Għajt xi ħaġa, Tanja. Xi tridni ngħid? Eżempju, jekk tiddispjaċik għax ma ġejtx il-parti dikinhar. Huwa jifhem, għax jifhem Malti, għax ilu Malta 21 years issa, huwa ma kienx Malta. Ma billi kun jew fenek, allura aħjar ma semmeħx. Rasil ta' xi bdew jgħidulu rasil fenek.
Grazie Carabot, il Ministero del Finanzi. Sigilolo, eccezionali. Ciao! Ciao! Grazie. Hector Bruno. Dan il-ritratti del Hector Bruno mal-kantanta Marbek Spiteri. Ejna seħu għala l-ewel imħabba? Għal nara dal-ġuvnot li bes il-kostum bħali u tani dak id-naqra daqqa tajn u jinat speċtaj ta' minu. U kif l-estejna l-parti tagħna kif konna qegħdin backstage għalli inti li tkanta jinat l-meħe għalli jindak li nirrexta u bdejna nitkellmu. Tajta żgħira Hector Bruno kien jitgħallem il-maġija għand Vanni Pole. Kien għadu żgħir ħafna. Niftakru jmur jitgħallem jagħmel il-Magic għand Vanni Pole. Hector kien ħareġ b'din l-idea illi jibda jagħmel il-maġija. Niftakar kien qal il-papa għallu ħanibda nagħmel il-maġija tagħu. Hector kien joħlom b'ħafna affarijiet. U għallu speċi jibda jagħmel il-maġija. L-lumma jiena rrid il-Marbek tejni u niftakar konna kont murandu għal rehearsals. Konna nagħmlu ħafna, konna nkunu mistednin f'ħafna ħafna shows li kienu jisiru. U ħadna l-isem ta' Hector u Marbek. Hector jibqa' jagħmel il-maġija anke meta jikber. Marbek mi jislaqqas allura. U fejn qiegħda fil-kappell. Hawnhekk Hector qiegħed jieħu sehem fi programm ma' George Mikallef. Il-lejli tajjeb minn kulejli tajjeb. Il-lejli tajjeb minn kulħadd. Il-lejli tajjeb. Il-lejli tajjeb minn kulħadd. Hector jimita l-reġina anke f'Xarabank. Nixtieq ngħidlek illi kif wasalt Malta u nżilt mill-ajruplan veru kont kuntenta, poġġejt hekk fuq l-apron, poġġejt il-luggage mal-art, il-hand luggage, ħarist lejn ix-xemx and I said ah, the beautiful old Malta once again. Ħarist lejn il-kampnari tal-knejjes and I said the beautiful old Malta once again. Ħarist lejn l-art u l-hand luggage ma kienx hemm. The beautiful old Malta once again. U jimita l-reġina wkoll fil-panto. My husband and I ħarissa ninżlu hawnhekk fil-kitchen tagħna ħalli we have some tea. Qabel it-te ma kontx nagħmlu jien, kienu jagħmlu lna s-servi tagħna. Kenna l-palazz mimli bis-servi all over the palace. Kenna l-palla kenna s-servi messa minħabba deficit u sitwazzjoni finanzjarja. Ikolli nagħmel kollox jien naħsel l-artijiet, inħalleb il-bejt. Kien għandi l-kwejjeġ anki ta' taħt, fil-wardrobe tiegħi ta' kull karattru differenti li nagħmel. Dejjem naħsilhom ta' wara li nagħmelhom ġifieri għax dejjem tgħidli dejjem tilbes lilhom. Imma ġifieri pereżempju tar-reġina għandi l-pentis u l-bra u l-affarijiet li suppost tilbes ir-reġina. U ma nilbishomx għal karattri oħra ta' Raffaella Carrà. Le Raffaella ma tilbes xejn ta'. Huwa komiku, ngħidlek. Niftakar qed insemm il-kelma komiku. Kien jirrabja jekk xi ħadd jindrizzah bħala kummedjant għaliex mhijiex il-kelma adatta u kien juża anki l-istess ħaġa bħal meta wieħed jirreferi għal politiku bħala politikant dik ma kienx jistalija għaliex il-kelma propja hija il-politiku, il-komiku. Iżda l-politika, Hector joħodha b'serjetà kbira. Kien sabni Hector li kien għadu jaħdem bħala ġurnalist u kien għalli jisma' mara li qed nitħajja noħroġ għall-kunsill ta'. Mhux tal joħroġ għall-kunsill u jiġi elett, imma jsir sindku wkoll. All-ewwel taf inti Hector Bruno Sindku, komiku per eċċellenza li jkun il-mejjer speċi tal-Belt Valletta. Però ovvjament kellu jien ngħid kontra qalbu. Kellu għal dak il-perjodu li kien sindku naħseb warrab ftit it-teatru u t-televizjoni biex żgur ikun jista' jaqdi x-xogħol impenjattiv. Ridu ngħidu ta' sindku mill-aħjar li setgħu. Kif allaċċjajt biex ngħidu hekk ir-rowl tiegħek ta' sindku ġewwa l-Belt Valletta ma' dan ix-xogħol kollu?
Charles, jina nemmen ħafna li hemm diversi mezzi kif wieħed jista' jasal biex jilħaq l-iskopijiet tiegħu. It-teatru nsibu mezz biex nikkomunika ma' n-nies. U darba bħala sindku ħaduk toqgħod xi kastell vera. Ejja, fejt wilet La Vallette, Château de la Bro. Parizo, La Vallette. Et wer wirt, għalu li s-sinara għaduk f-kastell, għadurrajt, jena. U mortu, xħin ġejt biex nitla biex norqot, ma kienem ħadġo dal-kastell, ma kienem ħadġo security t-isfel, għalli kollox fidek għalli jessina ser, għalli narak fil-ħodu, għalla il-bib, u jibħajġo dal-kastell, għalla fil fejt, xalla la. U t-wer wirt, ritratti stampi gbar. Għal ewwel sindku tal-Belt Kapitali, Hector kien għal-qalbu ħafna. Imma l-aktar tlieta affajt għal-qalb Hector huma l-ewwel San Pawl. Mbagħad ma nafx jekk hux il-palki jew il-politika. Dawk it-tlieta affarijiet l-iktar li huma l-qalbu. Fil-politika Hector jaħdem bħala ġurnalist. Imma meta kien ġurnalist, kien min tal-ewwel biex idaħħak lisħabu billijiemi tal-li xaħad. Iż-żewġ persuni li kienu l-iktar għal-qalbu u l-iktar li kien jimitom bċerta perfezzjoni kienu il-professor Guido De Marco u l-ex-prim ministru Carmen Mifsud Bonnici. Jien kontegum fil-kamra tijaj, jekku nisma dik il-vuċi li ma tarafix ta' prof De Marco, per eżempju, u taħseb li veru Guido. U kien ikku Hector, ġiviri, u l-istess ta' Carmen Mifsud Bonnici, li darba għamel ġok pratika ħafna li ġiviri ċempel l-Istamperija, u għallom li huwa l-Prim Ministru Carmen Mifsud Bonnici, u ġej minna u kwarta oħra biex jagħmel xi avviż fil-gazzetta, u għam ċertu panik, ġej l-Prim Ministru, bat mitanduna li di veru kulħadd belaħħa, u stess marqa l-mikien responsabbli għall-wismu dik kienet ċajta tiegħi. Imma darba minnhom jidħol Guido De Marco alla rieda u jaqbdu fil-fatt. U darba minnhom il-fatt kien fil-kurtur da Hector hekk qed jagħmel il-mess in xena u wara kien hemm proprju Guido De Marco. Spiċċat ċajta jiġifieri taħbib li kienu effettivament. U hawn Hector jiċċajta fuq Guido De Marco anke fuq it-television. Mar-Ruma kien waħdu. U sab kif wasal hemmhekk li mamlulux arranġamenti miġdida di mhux oriġinali, mamlulux arranġamenti għall-alloċċa u fejn joqgħod. U għall-ħammur norqod għand is-sorijiet fi Iberja. Mhux veru tagħti ċajta ġifieri, imma t-sorijiet naf li fi Iberja. U mar ċempel fuq il-xajdulu dak tal-bieba u fejn ċempel. Min hemm alla Guido De Marco sur viċi Prim Ministru ta' Malta. Viċi kap tal-Partit Nazzjonalista, dak iż-żmien President tal-Assemblija Ġenerali tan-Nazzjonijiet Uniti, professur, forsi norqot lejla hawnhekk, minuta taf. Marret sterant il-madre, madre għaltilha hawn delegazzjoni minn Malta. Indaħlu għat-torqot. U Hector kien jinnamraw wkoll Majli Montezin. Konna nannamraw, domna ftit, ukoll sħażin, sena. Ma telaqni! Ikolli ngħid illi sallum jiddispjaċini illi ma komplejx noħroġ magħha għaliex mill-ħbib kollha tfajliet, ġuventu, jekk kelli nimmissja xi ħadd lajlin nimmissja minn. Kien ġili jgħid li pereżempju isma ta' parsi qed niġġieldu ħa naraw x'jagħmlu nies li jkunu għaddejjin fil-karozza. Kien għadu ma kellux karozza u dak iż-żmien, allura jekk konna mmorru x'imkien, kullum kien bil-pass. Allura ta' parsi mbuttani u jgħidli mulle ma rridx naf iktar bik! U jgħajja ġotri u jien nitħa u noxa mal-art. U l-karozzi għaddejjin kulħadd idur iħares tarhom u jien iktar nitħa u iktar jgħaddli xorti. Ġieli qed ċejta veru ta' mill-karozza. Ġilit magħha veru, u ngħidlhom mhur itlaq u titlaq u tara ma ħsibx li ħadd iddejjaq, tara titlaq. U ċċuċ jien kien ikolli nerġa' ndur biex immur għaliha, għax kont ninkwieta xi minn dejjem għall-Iberi Kajlin, jiġifieri veru din. Din hija l-familja ta' Hector. Hector ma' ommu, missieru u ħutu. U hawn Hector tarbija.
Hector kien baby normali bħal kulħadd. Mu bad fejt obsor x'inhu ġej. Taf ftit jiem ikollu inċident. Ipruvajt nibdillu n-nepi. U da Hector jaqali minn fuq is-sodda għall-isfel. Ġi fuq it-tapejt jien għadni sal-lum xi kultant qisha tgħaddi xi ħaġa u niftakar aċara li dħalt taħt is-sodda x'bżajt u ġbittu bit-tapejt b'kollox u da Hector ma bekiex. Ma bekiex u qisu l-bieraħ niftaq nisma' l-mama tgħajjad fejn hu t-tifel, fejn hu t-tifel u jiena qiegħda taħt is-sodda b'Hector. Għal Hector in-neputijiet huma speċjali wis. Iċċem pereżempju l-ħadd wara l-ofsinhar kien jaqbad in-neputijiet kollha joħroġ dawra bil-karozza. U dejjem kantaw fil-karozza u naqbdu man-nies minn ġol karozza. Pereżempju naf noqogħdu ngħidu lin-nies u nxejrulhom. 1969. Frank Sinatra joħroġ il-kanzunetta My Way miktuba minn Paul Anka. I did it my way. Din il-kanzunetta relatata ma' Hector ukoll. Kif nismaħħa tajgli Hector, anke l-Hector, il-kanzunetta My Way ta' Frank Sinatra. Dik hija issa simbolika għalija ma' Hector, anka per eżempju fit-tieġ tiegħi, speċi l-ewwel diska li tela u kantali waqt it-tieġ, per eżempju, u jiena kantajt miegħu waqt it-tieġ. Għax dejjem minn dik konna żgħar, issa niftakru jikkanta. I did it all, and I stood tall, and did it my way. Mike Spiteri jirbaħ il-Festival Kanzunetta l-Europa bil-kanzunetta Keep Me In Mind. F'dan lej stess laqda tal-Paulinku qed jarmaw għall-festa ta' San Paolo. Hector Bruno ikun mat-tim tal-armar u f'daqqa waħda. Smajna bħal teżiża kbira, ġifieri dana fil-Kottonera, imma inħasset sew fil-belt, ġifieri waqafna, oj, x'ġara. U mel farud, splużjoni u jmutu disa ħaddiema tat-tarzna. Biss aħna wkoll jiġifieri kellna nċaqalqu mill-programm tal-festa x'kienet viċin u kien ġie deċiż li jitħassru ċertu programm, ċertu marċi mill-festa ta' San Paolo. Dan il-funeral ta' disa' ħaddiema tat-tarsna. Knisja mballata bin-nies. U din knisja vojta. Mudell tal-Knisja ta' Ġiżu l-Belt. Mamula kollha kemmi minn Hector Bruno. Din hawnhekk hawn miġbura tista' tgħid l-istorja ta' ħajti wkoll fiha. Il-mumenti żbieħ, il-mumenti koroħ, il-mumenti ta' dwejja, il-mumenti tal-mart, il-mumenti tas-saħħa, għaliex biex bnejta di rrid ikolli xi ftit tas-saħħa wkoll, mill-ftit li għad baqali. Illi f'moħħu kellu proġett li rrid jagħmlu, baqsa kemm għamlu. Knisja mibnija ħanajtek fuq il-Knisja ta' Ġiżu tal-Belt. Jiġifieri fejn ħoloqa mill-bidu sat-tmiem. Jiġifieri kont niftakar immur fil-workshop tiegħu u hemmhekk tarah ifassal u jkejjel u jiġifieri għal dak li jidħol għalih jagħmlu. Kont immur nittawallu jisserra u jaqta u jkejjel imma xogħol irqiegħ b'ċerta attenzjoni kbira u dan ngħidlu rajt Hector. U ċeli kien joħroġ li bl-espressjoni dal-waqt nolli kollox, ta' kien jagħmilli dal-waqt nolli kollox. Dan l-artal huwa dedikat lil Carmen, il-mara ta' George Mikallef. Carmen mietet fl-2003. Hector ma kien iħalli l-ħatti libsu dak iż-żmien jekk mhux il-mara, ġifieri tlibsu ta' nisa, konna nagħmlu partijiet ta' nisa jinu fis-sisters u lilu kienet tlibsu il-mara u kienet tgħinha l-mara tat-tifel. U jiena kont nirranġaw għadi, insomma, mbagħad tiġi tagħmel il-final touch. Din li qed titħak hija Carmen. Il-mewt tal-mara ġiet meta qatt ma konnet nistennewha. Alla volja tobba kienu tawa tliet xhur ħajja meta ndunajna billi kellha, però mbagħad il-bambin ritħalli jien nagħhar sena oħra u dan mit-sena u tliet xhur.
fl-istezġima li Hector u George kienu qed itellgħu kummedja fit-Teatru Manuel, il-mara ta' George taqleb allar. U hija talabni għalli jisma ġrali hekk hekk u hekk għalli il-play jew se nħassara, kellu teatru mballat it-Teatru Manuel, għalli jkolli tidħol flowki inti. Niftakarat fjumej, jien parti bħal dik bil-bidu sal-aħħar. Però jifa, ritna mel kollox biex il-play tibqa' għaddejja u anki bħala solidarjetà maħija. Niftakar li għamilt lejli sħiħ marqaġġ, nixrob il-kafejiet u nistudja. Jiena ma stajtx inkompli. Ipruvajt għamil-ġimgħa mill-ġimgħatej, imma ma stajtx inkompli iktar. Għaliex waqt li qiegħed fuq ir-radio u naktja xorta ma dakx. Però dak il-ħin fehem il-pożizzjoni tiegħi ċara u tonda u qal li tieqaf int tieqaf jien. U ta' raġel li kien waqaf miegħi sibna ġurnata opportuna biex informajna lid-dirigenti tar-radio u anke mal-pubbliku għaliex kellna grupp sabiħ sostanzjali ta' pubbliku. Hector ħassa ħafna lill-mara għaliex kien joqgħod ħafna għall-pariri tagħha. Hector kif parti prinċipali f'KC, l-aktar teleserji popolari ta' dak iż-żmien. Irridu nagħmlu ftit ħsejjes biex ta' parti għaddejja sa' ħaġa goffa ġew. Ma kinitx ħolma ta' Lucinda. Issa moħħhom fina u qed jaħsbu li bejnietna qatt ma jiġri xejn bil-lejl. Ekku fil-fatt. L-importanti li dan lejl nagħmlu xi ħaġa biex ħuti jaħsbu illi aħna ffeħuċjati u lesti biex nikkruffaw l-xulxin u li lejli tħallini.